Meta jħares lejn iż-żgħażagħ tagħna Dun Ġorġ ta' ħajtu għalihom, xi jgħidilna? Mhux biex nieħdu ħsiebhom, biex nagħtuhom tagħlim sabiħ u mhux okkażjonijiet ta' vizzju. Qegħdin naħdmu biex id-droga kannabis issir legali. Nafu x'irridu, persważi li din l-aħjar ħaġa għaż-żgħażagħ tagħna li tifel żagħżugħ jgħidilhom dik tista' ma isek qed tixtri pakkett sigaretti tista' issa għandna l-liġi. Aħseb x'jiġri wara, kemm kien iħobb jirrepetiha din il-kelma Dun Ġorġ. Aħseb x'jiġi wara. Il-gwaj fil-familji, mhux għax m'għandniex, imma hemm bżonn nistidnuh, hemm bżonn ninżiduh, hemm bżonn l-awċ niftħulu l-bieb bera hekk, għaddi jidħol jekk jogħġbok. Ħassar li żgħażagħ tagħna dgħajfin forsi, jew impressjonati minn sħabhom, u l-ommijiet u l-missieriet ma jistgħu jagħmlu xejn għax legali. Aħna għandna liġi tajba ħafna li l-imħallef tgħidlu jiġi żagħżugħ quddiemek għejnu biex jaqta' l-vizzju, m'hemmx għalfejn tibagħtu l-ħabs. Imma li tgħid kollox sew, differenti d-diskors. Immaġinaw il-San George Preka x'jgħid kieku jkellimna llum fuq din il-ħaġa. Li biex ta' parsi nagħtu rikreazzjoni li żgħażagħ tagħna nisquhom il-velenu lil moħħ.